Huwa ta' diżappunt li matul l-aħħar Summit Ewropew il-mexxejja tal-pajjiżi membri tal-Unjoni Ewropea baqgħu ma waslux għal qbil fuq il-qsim tal-piż tal-immigrazzjoni u dan sabiex ikun wieħed mandatorju u ma jibqax volontarju. Dan qalu l-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija waqt żjara li għamel fl-Uffiċċju Ewropew tal-Ażil, l-EASO, fil-Furjana. Adrian Delija kompla jgħid li l-immigrazzjoni regolari titlob soluzzjonijiet effiċjenti biex it-talbiet għall-ażil jiġu deċiżi malajr biex verament din l-isfida tinqasam mal-Ewropa kollha. Dan ukoll sabiex jitħaffef il-proċess tal-applikazzjonijiet tal-persuni li jitolbu l-ażil. Adrian Delija qal li l-oppożizzjoni tat l-appoġġ lill-Gvern sabiex jiġi mħares l-interess nazzjonali u offrit li titkellem fl-Ewropa wkoll fl-aħjar interess ta' Malta. Dan għaliex din l-isfida hija sfida tal-Unjoni Ewropea kollha u l-oppożizzjoni se tkompli tixpruna l-Gvern biex jiġi mħares l-interess nazzjonali għax in-nies qed jistennew it-trasparenza fl-immigrazzjoni. Adrian Delija fakkar li l-EASO twaqqaf taħt Gvern Nazzjonalista u qal li dan l-uffiċċju għandu dmir li jgħin fejn hemm diffikultajiet marbutin ma' deċiżjonijiet u proċessar tat-talbiet tal-ażil. Dwar dan, il-kap tal-Partit Nazzjonalista fisser ma' Net News l-importanza ta' dan l-uffiċċju. Importanti għax f'mument fejn fl-istorja tal-Mediterran tad-dinja tal-migrazzjoni ta' dak li huma d-demokraziji u d-demografiji fid-dinja hemm ċaqli kbir ta' nies minn diversi partit tad-dinja. L-iktar li interessa lilna u dak li jiġi mill-Afrika il fuq lejn l-Ewropa, mhux għax m'hemmx diffikultajiet oħra f'partit oħra tad-dinja, però dik hija l-iktar irid tolqotna mill-qrib. Naħseb illi di l-Aġenzija hija xi ħaġa li tiġi trattata bl-iktar importanza. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista tul iż-żjara insista li l-Gvern għandu l-obbligu li jassigura li l-Unjoni Ewropea tħaddem l-għodda li diġà għandha disponibbli għall-immigrazzjoni regolari. Dan għaliex fl-aħħar dikjerazzjoni dwar l-immigrazzjoni regolari tal-Kunsill Ewropew l-EASO ġinjorat. Jakkompanja lil kap tal-Partit Nazzjonalista tud din iż-żjara kien hemm ukoll il-kelliem għall-affarijiet barranin Carme Mifsud Bonnici.